Min bħalissa jinstab ħati ta' reat marbut mal-użu personali tal-kannabis se jkun depenalizzat u jista' jneħħi sentenza mill-kondotta tiegħu b'talba bil-miktub. Din hija waħda mir-riformi proposti fil-qafas legali dwar l-użu personali u responsabbli tal-kannabis li l-erba' filgħodu preżenta l-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici lill-membri tal-midja. Għaw spjega kif tul il-konsultazzjoni pubblika li għalqet f'Mejju li għadda kien hemm 350 sottomissjoni fuq is-suġġett. L-abbozz ta' liġi se jara wkoll li jkun hemm sorsi regolizzati minn fejn wieħed jista' jixtri l-kannabis jew iż-żrieraħ tagħha. Ir-riforma tgħid li kwalunkwe adult li se jkollu sa 7 grammi kannabis fuqu għal użu personali mhux se jkun suġġett tal-ebda passi dixxiplinari jew legali. Persuna li tinqabad b'dan l-ammont ta' sostanza iżda jkollha anqas minn 18-il sena tkun imħarka u tintbagħat quddiem il-Kummissarju għall-Ġustizzja li tgħaddilha pjan ta' kura. 7 u 28 gramma dak li jkun jekk ikollu fil-possess jew il-kannabis jidher quddiem Tribunal għall-Ġustizzja jingħata l-opportunità li ikabbar 4 pjanti jista' jkun membru ta' assoċjazzjoni minn fejn jista' jieħu sa ammont limitat il-kannabis u rridu wkoll li jekk hemm xi ħadd li instab ħati b'xi reat bil-liġi l-antika dan ikun jistab sempliċi ittra laqqas biss hemm bżonn tagħmel rikors il-qorti jingħaddaf ismu u jingħaddaf il-kondotta. Il-multi għal min jinqabad bejn 7 u 28 gramma mhux se jaqbżu il-100 euro u l-pulizija mhux se jkollha dritt tarresta l-persuna sakemm ma jkunx hemm sospett raġonevoli ta' traffikar ta' sustanza. Il-konsum tagħha fil-pubbliku mhux permess u min jinqabad jista' jiġi multat 235 euro. Jekk il-persuna għandha anqas minn 18-il sena, il-multa jaf titla' sa 500 euro. Il-Ministru Bonnici spjega wkoll li se tkun permessa l-kultivazzjoni fid-djar privati. F'kull dar jistgħu jitkabru sa 4 pjanti tal-kannabis irrispettivament minn kemm jgħixu nies f'dik id-dar. Dan basta illi l-ammont ta' kannabis imnixxef mill-pjanti ma jaqbisx il-50 gramma. Se jkun ukoll permess li jsiru assoċjazzjonijiet tal-kultivar tal-kannabis biex jitqasmu lill-membri. Ħadd taħt 18-il sena ma jista' jissieħab ma' xi organizzazzjoni minn dawn u adult ma jistax ikun membru ta' aktar minn organizzazzjoni waħda. Dawn ma jistgħux iqasmu iktar minn 50 gramma f'xahar jew 20 żerriegħa lil kull membru. L-ebda organizzazzjoni ma jista' jkollha aktar minn 500 membru u fuq il-post minn fejn tingħata l-kannabis lil membri ma jistax ikun hemm aktar minn nofs kilo kannabis imnixxef. Irid ikun hemm ukoll distanza ta' 250 metru minn skola u mhux se jkunu permessi grafiċi jew viżwali marbuta mal-kultura tal-kannabis. Il-Ministru Bonnici qal ukoll li se jkun hemm awtorità ġdida illi sservi ta' regolatur stabilita l-qasam biex ikunu segwiti l-istruzzjonijiet kollha, inkluż il-kwantità u l-kwalità tal-kannabis. B'reazzjoni għal din il-preżentazzjoni tal-liġi l-ġdida żgħażagħ laburisti wrew is-sodisfazzjon tagħhom li dan il-Gvern qed juri li hu l-iktar forza riformista fil-pajjiż u qed iressaq liġi ambizzjuża u responsabbli.